B'investiment ta' €1,700,000 l-fabbrika Gozo Cottage li tinsab fil-kumpless Gozzitano fix-Xewkija għaddejja bi proġett sabiex issaħħaħ l-operat tagħha. Din il-fabbrika ilha tipproduċi ikel tipiku tradizzjonali Awċi sa mill-2005. F'konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mill-Ministru għal-Għawdex Clint Camilleri u mis-Segretarju Parlamentari għal-Fondi Ewropej Chris Bonnet ġie spjegat li bħalissa għaddej ix-xogħol fuq impjant ġdid fejn inħadmu prodotti tipiċi u agrikoli bħal ġbejniet, laħam ipproċessat u ġamm. Għaddej ix-xogħol ukoll fuq winery fejn se jinxtara makkinarju biex jiġi prodott l-inbit Awċi. Dan l-investiment qiegħed isir bilan li jiġi modernizzat li proċessar, jiġu żviluppati prodotti ġodda, tiżdied l-effiċjenza u tespandi l-kapaċità tal-produzzjoni. Id-direttur tal-Gozo Cottage, Joseph Craig, spjega li tul is-snin il-ħidma tal-azzjenda kienet tfisser ukoll li produtturi primarji Awċin, il-bdiewa u r-raħħala nataw suq ġdid li dejjem qed jikber fejn ikunu jistgħu jbigħu il-prodotti tagħhom għas-suq turistiku anke lokali. Is-Sur Craig qal li l-prodotti ġodda li qed jiġu żviluppati permezz ta' dan l-investiment ġdid se jkomplu jgħinu lis-settur agrikolu Awċi. Dan il-proġett ser jagħtina il-vantaġġ li nkunu nistgħu nipproduċu imbejjed prodotti tal-laħam u prodotti bħal ġobnijiet li jiġu allura mill-ħalib lokali sabiex nkunu nistgħu inwasslu it-tomiet ta' vera ta' pajjiżna, il-kwalità ta' pajjiżna u prodotti tipiċi li nirkuprawhom ukoll mit-tradizzjonijiet twal kulinari ta' pajjiżna lura lill-konsumatur kemm lokali u ovvjament il dawk kollha li jżuruna. Il-Ministru Clint Camilleri għal investiment bħal dan ikompli jolli jisem Għawdex il-fuq fejn jidħol il-wirt kulinarju. Dan huwa investiment importanti ferm għax fl-aħħar mill-aħħar huwa dak li jagħti l-added value lill-prodotti tagħna. Inkomplu ninkoraġġixxu aktar azzjendi lokali sabiex jibqgħu jinvestu anke f'dan is-settur importanti ġewwa Gżira ta' Għawdex. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Parlamentari Chris Bonnet qal li din il-fabbrika kienet waħda mill-azzjendi li benefikaw minn fondi Ewropej biex ikabru, itejbu u jiżviluppaw prodotti ġodda. Minn proġett ta' €1,700,000, kważi €700,000 minnhom ġejjin propju minn dawn il-fondi għal xiex għax aħna rridu illi l-prodott tagħna mhux fil-kwantità biss imma anke fil-kwalità ikun prodott tajjeb ħafna ħalli anke kulturalment u turistikament ikonna prodott illi aħna bħala Maltin u Awċin nistgħu nkunu kburin bihom.